Miele din is-sena ħarġu sistema ġdida jisimha Dialogue Oven MChef. Skont Miele di ħadbiddel totalment il-mod kif insajru. Ħa naraw ftit kif taħdem. Mela kif nafu, tradizzjonalment aħna nużaw jew microwave jew forn. Il-forn għandek is-sistema tal-grill, jew għandek is-sistema ta' sħana jiet jintefa' u għandek is-sistema tal-fan. Il-microwave jaħdem sistema ta' waves li juża madwar il-megahertz ta' 2400 li daw jippenetraw ġol-ikel, jeċitaw iċ-ċelluli tal-ikel, jisħon u jsir. Miele ħarġu sistema totalment differenti li taħdem bil-electromagnetism waves. Issa d-differenza hija di huma wkoll wavelengths imma huma frekwenza ħafna iktar baxxa, infatti hija madwar 900. Grazzi għal din il-fatt, is-sistema li taħdem hija l-oppost tal-microwave. Kif nafu jekk inti titfa' biċċa laħam kbira ġol microwave u titfaħħa ġess biex issil biha, ħatibda ssir minn barra u minn ġewwa tkun qadanejja għax qed tisħon minn barra għal ġewwa. Grazzi għal frekwenza baxxa tal-electromagnetism, hija sajjar li kell l-oppost. Il-waves ħaj jippenetraw sal-nofs u kull ċellola ħassir eżatt fl-istess mod fl-istess ħin. Biex juru kemm hu preċiż din is-sistema, qabdu ħuta friżawha ġo blokka ta' silġ, tefaw ovvjament settings biex issir il-ħuta biss, is-silġ baqa' friżat u saret il-ħuta minn ġewwa. Infatti għamlu eżempju ta' pulled pork. Palissa l-moda pulled pork u nafu li dik iddum xi 8 sigħat issir fil-forn u mbagħad qattaw wara. Bis-sistema tagħhom jista' jsir f'satej u nofs, ġifieri ħafna inqas minn nofs u tifranka ħafna dawl. Tinduna mill-ewwel anki mill-xuna tal-bib DRM u apposta safety ħalli l-waves ma joħorġux ukoll biex iżomm is-sħana ġewwa. Issa bħala device u ħajjoħroġ fis-sena 2018 madwar first quarter ġifieri Marzu u l-prezz huwa xi ħaġa mhux għal kulħadd. Il-prezz huwa ta' 7,000 euro. Ġifieri huwa teknoloġija għadha ġdida Miele qed jużawha biex juru kemm huma avvanzati imma żgur li fil-futur dit-teknoloġija tintuża iktar u l-prezz ħajorħos.